B'investiment ta' 40,000 euro inkluż mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali l-NDSF, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġew Etienne Bela inawgura klinika ġdida fil-komunità ta' San Ġiljan. Din il-klinika li nħolqot b'kollaborazzjoni mal-Kunsill u l-Parroċċa ta' San Ġiljan se tkun qed toffri diversi servizzi lill-aktar minn 13,500 resident fl-Akwati. Il-Ministru Bela spjega li n-numru ta' kliniċi fil-komunità issa telaq għal 29 fejn jinqdew il-fuq minn 100,000 pazjent matul is-sena permezz ta' programm holistiku bbażat fuq il-kura preventiva. Il-Ministru qal ukoll li minn barra kura ġenerali, is-servizzi tal-fiżjoterapija, podjatrija u patoloġija tal-lingwa mitkellma qed ikomplu jiġu introdotti fi kliniċi tal-komunità biex jaqdu aħjar il-ħtiġijiet tar-residenti. U qal li b'dan il-mudell il-kura ta' saħħa primarja qed tkompli tpoġġi lill-pazjent fiċ-ċentru tagħha u l-Gvern determinat li jkompli jsaħħaha biex tkun eqreb tal-pazjent. Il-kura primarja hija pilastru tas-saħħa f'pajjiżna u aħna lesti li nkomplu ninvestu fiha. Din il-klinika ġdida ġewwa San Ġiljan saret b'rinnovazzjoni ta' il-fuq minn 40,000 euro. Ġo din il-klinika ħajkun hawn servizzi ta' tabib tal-familja, infermerija, podjatrija, fiżjoterapija, kif ukoll speech and language therapy għall-adulti u tfal.